Il-Bank of Valletta ħabbar li b'saħħtu ta' aktar minn 67 miljun euro qabel it-taxxa l-ewwel kwart ta' din is-sena li fisser żieda ta' 5.3% fuq l-istess perjodu s-sena l-oħra. Dan joħroġ waqt preżentazzjoni lil midja tlieta. Waqt il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti tmexxija tal-bank ukoll meskludiċ li qed tiġi esplorata l-possibilità li jinxtara s-sem tal-HSBC f'pajjiżna. Fil-preżentazzjoni dwar ir-riżultati finanzjarji għal grupp BOV ingħad li dawn huma effett ta' prestazzjoni pożittiva sew min-naħa ta' dħul kif ukoll mill-ispejjeż operattivi f'riflessjoni tal-impenn tal-bank. Matul dan il-perjodu l-bank kompla bl-isforzi tiegħu li jkabbar il-valur tal-azzjonisti, isaħħaħ l-istruttura kapitali u l-pożizzjoni fis-suq permezz ta' inizjattivi li tħabbru aktar kmieni din is-sena, fosthom il-proponiment ta' ħruġ ta' isma bonus, ix-xiri lura tal-isma u l-ħruġ ta' bonds ġodda fix-xhur li ġejjin. Il-grupp BOV se jibqa' bil-mira li jsostni l-prestazzjoni tiegħu u għaldaqstant jantiċipa li jilħaq profitt qabel it-taxxa ta' bejn 200 miljun u 250 miljun għas-sena 2025. Sattant irreġistra wkoll 118 miljun fi dħul operattiv għal dan il-perjodu li jirrifletti żieda marġinali fuq l-2024. L-ispejjeż totali għall-ewwel kwart ammontaw għal 52.8 miljun euro, żieda ta' 7.5% meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2024. Il-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta kienet Farrugia għalli dawn kienu riżultati pożittivi anke meta mqabbel mas-sena l-oħra. Ir-riżultati pożittivi għall-ewwel 3 xhur tas-sena ilħaqna profitt ta' qabel it-taxxa ta' 67.1 miljun euro, żieda fuq it-63 miljun fl-istess kwart tas-sena 2024. U żied jispjega t-titjib sostanzjali fis-self f'kull sens tiegħu. Kenna titjib sostanzjali fis-self, fil-kamp tas-self, kemm fil-kamp tas-self kummerċjali, però anke fil-kamp tas-self lejn dawk li jixtiequ jixtru l-ewwel jew it-tieni dar, kif ukoll fil-kamp tas-self personali.